Monument ta' Santa Caterina tal-Ixandra għal darboħra ser jerġa' jilqa' lil dawk kollha li jidħlu f'Iżżurrieq minn Vjali Xarolla. Dan wara l-Soċjetà Mużikali Santa Caterina Verġnu Martri inawgurat il-monument komplut ta' Santa Caterina. Josef Kakija, l-Viċi President tas-soċjetà, spjega kif ix-xewqa li xbija tal-patruna Santa Caterina tilqa' lil kull min jidħol f'Iżżurrieq kienet minn dejjem hemm tul is-snin. L-antenati tagħna wkoll ġew madwar 260 sena ilu iktar fuq minn di triq kien hemm statwa li dak iż-żmien kienet saret ftar fir-raħal. L-idea li r-raħal jilqak bl-istatwa tal-patruna kienet minn dejjem hemm. U hekk kif għadda żmien kollu u jsur raħal ġie stabbilit l-outskirts tiegħu rajna li wkoll nimbarkaw fuq dan il-proġett li madwar 3 snin ilu konna ressaqni wkoll seduta ġenerali tas-Soċjetà Mużikali Santa Caterina. Il-monument ġie ddiżinjat minn Jeremy Kakija li hu membru tas-soċjetà wkoll. Filwaqt li l-istatwa saret fuq id-diżinn ta' Adonaj Camilleri Kawki, il-monument huwa moni b'xogħol artistiku fl-irħam u fil-bronz li ma xogħol fil-bronz sar f'Ruma. Kakija spjega kif l-istatwa ma kinitx tkun possibbli kieku mhux għall-għajnuna minn benefattur. Saħaq kif il-benefatturi flimkien mal-volontarjat huma żewġ elementi fundamentali mhux biss biex twettaq il-proġetti iżda biex ittella festi bħal dawk fiż-Żurrieq. Żurrieq hawn żewġ festi kbar u huwa kollu dovut għal żewġ fatturi fl-opinjoni tiegħi huwa l-volontarjat u l-benefatturi. Waħda minn dawk tkun naqsa ma tkunx tista' tagħmel ix-xogħol li jsir ġewwa Żurrieq. Il-monument ta' Santa Caterina ġie inawgurat mill-President ta' Malta George Vella li flimkien mas-Sinjura tiegħu kienu preżenti għal ċeremonja li kif xieraq bdiet permezz ta' marċ mill-banda tas-soċjetà Santa Caterina Verġnu Martri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.